Budget mibni fuq l-ottimizmu, budget li kien mill-qoħ kemm mill-imsieħba soċjali kif ukoll mill-poplu Malti. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat f'konferenza tal-aħbarijiet illi fiha spjega kif il-budget qed jirrappreżenta realtà ġdida. Anka l-punti li jistgħu jitqisu bħala ibsin, bħal huwa il-fatt li qegħdin nikklampjaw fuq il-frodi tal-benefiċċji li tista' tkun ma' xi nies jew jaħsbu xi nies li l-ebda gvern ma ħajkollu l-kuraġġ li jagħmilha, ma dal-gvern għandu l-kuraġġ li jagħmilha, tuli culture change li n-nies qegħdin jilqgħu. Enfasizza li dawk li abbużaw mill-benefiċċji soċjali huma ftit iżda jħallu impatt kbir. Huma minoranza iva, ma dik il-minoranza qiegħda u għandha bżonn tiġi ttakkeljata u qegħdin nibagħtu sinjal b'saħħtu li ngħid l-iktar li jiġi apprezzat mill-middle class u mill-ħaddiema żgħar illi jmorru jaħdmu ta' kuljum u li jinqata' il-flus tagħhom mill-paga. Il-Deputat Prim Ministru Louis Grech spjega kif dan il-budget huwa katina mal-budget preċedenti, budget li juri li dan il-Gvern qed jimplementa dak li wiegħed. Il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna sostna li l-budget huwa mimli miżuri illi jsaħħu numru ta' setturi bħall-edukazzjoni, in-nisa, iż-żgħażagħ, l-impjiegi u l-persuni b'diżabilità. Meta mistoqsija reazzjoni tiegħu għal kumment ta' Simon Buzutti li l-benefiċċju ta' 35 euro huwa redikolu u insult, il-Prim Ministru wieġeb hekk. Mek tot il-bonus u tot iż-żieda l-għoli tal-ħajja iġġib fil-ġimgħa aktar milli kien ta' Gvern Nazzjonalista fl-2011. Fl-istess 2011 meta l-kontijiet tad-dawl Tonio Fenek u Simon Buzutti li kienu għollewhom.